il-ħbieb, merħba għal darb'oħra fir-Rescue Center tagħna. Mela, hawnhekk għandna din il-komodina li ilkom tarawha għal dawn l-aħħar ġimgħat, wasalna biex nibdew nikkonkludu xi ftit jew wisq ix-xogħol. Illum li ħankun qegħdin ħanamlu stenciling, nużaw il-gold u nagħmlu il-browning wax. Issa, bħala stencil, jiena kont qed immur għal xi ħaġa bħal din biex inkunu qegħdin naqtaw ftit mill-linji mill-aspett lineari tal-komodina imma fl-istess ħin inżommu l-istess linji imma bil-kontra. U ħankunu qegħdin nużawha f'partijiet sporadiċi fuq din il-biċċa amara. Ħankunu qegħdin nużaw il-gold biex noħolqu dal-effett. Il-gold tagħna huwa gold li ħallatniha apposta li huwa naqra iktar lejn il-bronz biex tieħu ftit iktar effett. Dan huwa l-kulur li ħankunu qegħdin nużaw. Huwa kulur sabiħ ħafna li jgħinna wkoll nagħtu iktar definizzjoni lil din il-biċċa amara. Ħankunu qegħdin nużaw ukoll l-stenciling għal fuq il-wiċċ, imma fuq il-wiċċ ħanużaw anke ir-roża li diġà użajna fuq il-faċċata. Mela. Tlaqna? Mela, kif qegħdin taraw hawn nisfel dan huwa il-wiċċ u meta konna qegħdin nagħmlu l-wiċċ użajna il-blush u l-gold flimkien biex ħloqna dan il-kulur. Issa li ħanagħmilha ftit iktar antikizzata qabel ma nagħti naqra iktar gold fit-truf u il-browning wax. U dan noħolquh billi naqbdu sandpaper u nixkatlaw ħafif. Kif qegħdin taraw bl-ixkatlar daħal iktar dettall. Kellna forsi ħadna xi ftit żbalji bl-istencil allura korreġejnihom. U b'dan il-mod ukoll ħloqna effett raff mhux daqshekk irfinut. Ma ridniex irfinut għax ovvjament ridna noħolqu effett ġdid. Hawnhekk għandi il-brown wax mal-pinsel ħanagħti fuq kollox qegħdin tarawha u ħanibda norok biex inneħħi żejjed. U hekk ġibniha tidher naqra iktar antika.
Mela. Wasalna l-aħħar parti kemm nagħtu il-brown wax fuq partijiet oħrajn u minn hemmhekk ikunu tistgħu taraw il-proċess kollu ta' din il-komodina lest. Tlaqna. U ekku kif qed taraw ħdejja għandi il-komodina fl-aħħar hija lesta. L-aħħar pass kien il-browning wax fuq kollox imma mbagħad ħallejna ftit mir-roża mill-blush pink jidher imma aħna ridna naqra iktar nuruha li hija iktar antika. Mela, ħanurikom ftit x'għamilna. Mela, l-ewwel ħaġa il-ġemp tajnieh għamilnilu l-stripes u mbagħad għamilna l-stenciling ta' diamant fuq kollox u mlejnieh bil-gold. U għamilna gold, għamilna max-xoffa ta' hawnhekk, max-xoffa hawnhekk u għaw isfel bqajna dejjem bl-stencil ma minnix kullu kien ħallina partijiet vojta biex jagħti dak in-naqra gost. Fuq quddiem għamilna l-image transfers kemm fuq il-kaxxun u kemm fuq quddiem u hawnhekk irġajna użajna l-stencil u użajna ftit iswed mal-gold biex jinqala naqra iktar fuq mad-dawra tal-image transfer li għamilna, il-kxaxen ukoll il-kaxxun għamilnilu l-stencil fil-ġnub biex meta tiftaħ il-kaxxun ikun hemm xi ħaġa kontinwa. Jekk tiftakru fil-bidu tal-proċess tal-kaxxun kellu decoupage bin-napkin u aħna kull ma minna xkatlajna sew ħallejna partijiet min-napkin jidhru. Fil-fatt hawnhekk taraw id-differenza bejn fejn lix u fejn in-napkin għaddejja minn taħt u meta minna l-browning wax dal-effett vera ħareġ sabiħ jidher l-qisu bħal meta jkollok ħafna livelli ta' seba' fuq xulxin imma ovvjament naqra iktar b'mod eleganti. Żidna il-pum ovvjament u fl-aħħar nista' nurikom il-wiċċ kif għamilnieh. Mela, l-ewwel żbajnieh roża u mbagħad żbajnieh iswed u mbagħad għamilna l-stenciling fuq il-wiċċ użajna roża u gold f'daqqa u mbagħad kif nixef xkatlajnieh ħafif biex joħorġ l-iswed minn taħt ir-roża fiha u d-diamonds. U mbagħad tajna browning wax fuq kollox. Mela, din hija il-komodina għalikom. Nispera li oġobkom dan il-proċess. Jekk għandkom xi ideat li tixtiequ taddunna użaw is-social media tagħna biex twaslulna l-messaġġ, meta tkunu tridu ibatunna u aħna nirrispondukom. Sakemm nerġgħu nittaqgħu darb'oħra. Tata!